Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili qiegħed jissokta bl-investiment bilan li jkun imħejji aħjar għaċ-ċirkostanzi ta' emerġenza li l-membri tiegħu jissejħu fuqu. B'sens ta' sodisfazzjon, id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili Emanuel Bsajla spjega lill-Ministru Byron Camilleri l-frott ta' uħud mill-aħħar investimenti li saru fid-Dipartiment. Filwaqt li tkellem mal-ħaddiema li kienu għaddejjin b'sessjonijiet ta' simulazzjoni u taħriġ, il-Ministru esprima l-appoġġ tiegħu tal-Gvern li dan id-Dipartiment. L-irwol tal-protezzjoni ċivili huwa essenzjali fis-soċjetà tagħna. U dan stajna nirrealizzawh sfortunatament fl-aħħar jiem meta kellna inċident kbir ġewwa il-pajjiż. Illum qegħdin hawnhekk sabiex nifhmu aktar ix-xogħol tal-protezzjoni ċivili ġewwa pajjiżna u anke ninawguraw investiment. Fost l-aktar investimenti riċenti hemm dak tal-hazmat suits, maħsuba l-kull inċident li jinvolvi l-kimika. Dan it-tagħmir jippermetti l-ħaddiema tal-protezzjoni ċivili biex jersqu qrib u jidentifikaw materjali perikolużi kif ukoll jieħdu azzjoni biex ineħħu l-periklu mingħajr detriment għal saħħithom. Min-naħa l-oħra Calypso 2 huwa l-isem ta' proġett ta' drones li jgħinu f'operazzjonijiet ta' tiftix. Hemmhekk xtrajna drones u apparat ieħor biex bit-teknoloġija nkunu nistgħu nagħmlu hemm iktar tfittix aħjar għal meta jkun hemm persuni maqbuda taħt it-tifrik. Għandna wkoll apparat ta' makkinarju bħalma rajna għadna kemm xtrajna żewġ forklifters u iktar il-qudiem din is-sena għandhom jaslu Malta żewġ rotators telehandler biex aħna f'operazzjonijiet ta' salvataġġ li kellna bħal dawn l-aħħar jiem inkunu iktar armati tajjeb biex inħaffu il-proċess. F'messaġġ qasir lil ħaddiema, il-Ministru Camilleri raddilhom ħajra d-dedikazzjoni tagħhom u l-impenn lejn xogħol jista' jissejjaħ vokazzjoni. Tenna l-impenn tal-Gvern li jibqa' jsostni l-investiment f'dan id-dipartiment, mhux biss fl-apparat iżda wkoll fir-riżors uman u t-taħriġ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.